Il-minuta tibda issa. Joseph Gallia, direttur artistiku ta' Sketch. Joseph, l-idea għal Festival Sketch minn fejn ġiet l-ewwel? Ridna li jkun hemm opportunità fuq pjattaforma di darba nazzjonali illi ma tkunx kompetittiva li anka trawwem artisti u awturi u diretturi sabiex jibdew itellu x-xogħlijiet tagħhom fuq skala nazzjonali bħal huwa l-qalba tal-kreattività spazju kreattiv. Kif iddeċidejt inti li l-karriera tiegħek xogħolok se jkunu marbuta mat-teatru? Jien se kont evolut fit-teatru mindu kont żgħir, però mbagħad kont iddeċidejt li nidħol skola ta' drama u minn hemmhekk qisu ħadd id-deċiżjoni li din għandha tkun il-karriera tiegħi. Malta mhux faċli imma għal dawn l-aħħar snin it-teatru u anke xogħol ieħor qed tagħmel mat-teatru huwa x-xogħol tiegħi prattikament. X'parir għandek għal min jixtieq jibda jibni karriera fit-teatru? Hija disċiplina, il-veru irid ikun verament iddixxiplinat u m'hemmx kompromessi. Irid ikun hemm dik l-imħabba vera, ma jkun hemm l-imħabba vera tagħmlu irnexxielek.